F'temp ta' 10 snin, Charles kellu jiġġieled l-istess marda darbtejn, il-Lymphoma. Eżatt kif irtira mix-xogħol, Charles ftit li xejn sab il-ħin għall-mistrieħ għaliex il-marda tal-Lymphoma kienet reġgħet tfaċċat. Minkejja li kien diġà għadda minn din l-esperjenza u spjegalna li din id-darba kienet aktar kiefra. Inqalgħu li ħafna komplikazzjonijiet. M'għandix taqsam mal-ewwel waħda, kont moġuħ iktar. Bdilt il-ġilda tiegħi darbtejn f'xahar għax biex taxxaqa. Mhux tal-li kelli dik il-problema, tal-imbagħad kelli problema tal-ġilda. U mhux faċli. Kellu jitla l-Ingilterra għal xarejn, spiċċa dam 5 xhur u nofs, minħabba l-intoppi li nqalawlu marbuta ma' saħħtu, fejn saħansitra qalilna li kien jibla madwar 40 pillola kuljum. Martu Francis li akkumpanjatu f'Londra tgħidilna li saħansitra kien hemm perjodu fejn Charles tilef għal kollox il-memorja tiegħu. ċempilli messenger u naraħ bil-flok bla flok ta' taħt u għetlu ċaletlu kif qiegħed żaqek barra jien. Għalli għax m'għandix xwejjeġ, għetlu m'għandek xwejjeġ, għetlu għandek kien hemm il-kabinet mimli xwejjeġ. Għalli għax ippakkajt kollox. Għetlu pakkajt kollox għalfej, għalli ħaniġi id-dar. Għetlu minti tabib ma licenzjakx, għetlu hemmhekk għadek. Francis hija infermiera li dewwiet diversi pazjenti tul il-karriera tagħha, iżda għal dan il-pazjent partikolari ma setax tagħmel wisq. Jiena il-pazjenti kollha nħobb u nirrispettom u fejn nista' ngħinhom, però meta tkun tiegħek hija differenti. ċerti affarijiet mis-sitwazzjonijiet li għadda ma stajtx ngħinu kif xtaqt. Il-mart mhux biss jaffettwa lil pazjent iżda għandu impatt ukoll fuq dawk li jgħixu l-vjaġġ magħhom. Fi żminijiet minnhom isek ħadd tikrolla bħal bomba taqa' fuqek. Imma mbagħad meta tibda tara qisu qiegħed tirkupra daqsxejn bil-mod, tittamel kuraġġ ma tixtaq ta' qalbek, ikun hemm taf żmien fejn mhux qtajt qalbi, imma qed mhux ħajamilha. Però jekk ma tagħmilx sforz u terġa' tqum fuq saqajk, inti trid tagħmillu kuraġġ. Wara diversi testijiet li wrew riżultati pożittivi u li rebaħ fuq il-marda, f'jum il-konċezzjoni Charles irritorna Malta, fejn bil-mod qed jieħu saħħtu lura. Saqsejnih x'fissret għalih id-daqqatit li tagħtu lilu u lil familtu il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Imbirikajiet. Anki ġew hemmhekk il-President u s-Sinjura tiegħu. Ġew għamlu siegħa u nofs l-iktar ġurnata li damu naħseb hemmhekk u baqgħet peress li il-President joqgħod iż-żejtun fejn kont noqgħod jien kien it-tabib tiegħi. Anke bdejna nitkellmu biż-żejtuni. Ħadna pjaċir. U tajnuna kbira. U minn ma jagħtix veru jiddispjaċih. Għax xi darba ħad iġib bżonn żgur. Qabel temmejna l-intervista tagħna, il-koppja esprimew il-ferħ tagħhom hekk kif issa jistgħu jgawdu l-miliet mal-eżes qraba tagħhom, fosthom in-neputijiet li ta' kuljum kienu jistaqsu għan-nannu Charles li llum jappella biex nagħtu li nistgħu għall-istrina.